Jidher biċ-ċar li l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil mhuwiex se jkun qiegħed jinsisti mad-deputati li kienu fil-kabinett illi ħa il-500 € żieda biex iħallsu lura l-flus kollha illi kisbu bil-moħħbi. Dawn id-deputati kienu ppruvaw jagħtu l-impressjoni li taw lura iż-żieda kollha. Iżda dan mhuwiex il-każ. Mitlub jgħid jekk hux se jinsisti biex il-flus jitħallsu, Simon Busuttil indika b'mod ċar li huwa kuntent bir-rifużjoni minima illi ngħatat. Iż-żieda li qed titkellem fuqha inti ġiet ritornata kollha skont stqarrija uffiċjali tal-Gvern ta' dak iż-żmien illi qal x'ser jiġi ritornat u kemm. Dik l-istqarrija tikkonferma li d-deputati ma ħallsux iż-żieda kollha. Fil-fatt minn ftit aktar minn 1,600,000 € tħallsu lura biss 300,000 €. Quddiem din is-sitwazzjoni il-Prim Ministru Joseph Muscat qal fil-Parlament illi jekk il-kap tal-Oppożizzjoni irid li jkollu l-awtorità morali għandu jġiegħel lid-deputati li ħadu dawn iż-żidiet biex iħallsu lura l-flus. Jekk qed nitkellmu fuq l-awtorità morali, sur kap tal-Oppożizzjoni qabbadhom iħallsuhom lura dawk il-1,300,000 ħalli tkun kredibbli. L-oħrajn kienu handbags kollha, kienu ħolqithom din tal-assistenti parlamentari, bejniethom ħadu 2 miljuni ta'. F'konferenza tal-aħbarijiet wara d-diskors tal-Prim Ministru, Simon Busuttil mhux biss iddefenda d-deputati tiegħu iżda ma kienx komdu jitkellem dwar is-suġġett. Fil-fatt insista li ma jweġibx aktar mistoqsijiet dwar dan. Il-mistoqsija li jmiss. X'għadd ieħor. Fil-grupp parlamentari ta' Simon Busuttil hemm il-Viċi Kap Mario De Marco u s-Segretarju Ġenerali Chris Sajt illi kienu fost dawk li ħadu żieda. Wieħed irid iżid ukoll lil Jason Azzopardi, Tonio Fenek, Giovanna De Bono, Clyde Puli, Mario Gallia u George Pulicino.